Il-Kummissarju Ewropew responsabli mill-ambjent Janez Potocnik qed isostni li l-ilma huwa riżors natural importanti u għalhekk m'għandux ikun hawn ħela. Dan ser wassal biex il-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea li minn dejjem baqgħu lura li jintaxxaw dan il-qasam ser ikollhom u miżuri li permezz tagħhom ikollhom monitoraġġ tal-ilma li qed jittella minn taħt l-art mill-borholes u mill-respiri. Wara l-eżerċizzju li għamel il-gvern li tal-amnestija li l-kull għandu borħu l-illegalment, sa' tkun reġistrata, issa jmiss li kunu installati meters apposta biex ikun reġistrat l-ammont tal-ilma li ser jittella. Kienu aktar minn 8500 il-numru ta' dawk li reġistraw din l-iskema tal-gvern, Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-volum tal-ilma l-ittella b'iskop agrikolu kien il-ħaq ma' 19 miljon metru kubu. Dan l-ammont ma jaqbez bil-bosta l-ammont l-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-ilma t-produċi għal-konsum. It-tariffa l-meters hija ta' 800 euro kifu kol 143 euro f'kera kull sena. Bdiewa li tkellmu ma' Favorite News sostnew li ġew marfa min naħa tal-Ministeru li għaddejjin il-negozjati biex dawk li bdiewa li bijaw fil-pitkalija jiġu eżentati mill-li l għal-meter, iżda xorta iħalsu il-kera. Min jiddeċidi li ma' jinstallax il-meter, ser ikollu jala il-borħu li l ispira. Il-bdiewa li ġew marfa li jemfondi allokati mill-Unjoni Ewropea li ser fiskemi biex jittaffu mill spiejes li seri kollom bezzerċizju ta' di xorta. Iżda kienem min sostna li bl spiejes li ser jizdidu muxet jaraw futura l-bidja. F'dawn l-axar erba snin monta l-bdiwa naqas min il-fejna madwar 800. Uħut mill bdiewa sostnew ma favorit news li għet jaraw li fil-pitkalija issir diskriminazzjoni fuq il-bija bejn min ikun membru ta' kooperattiva jew le, iżda sostnew li jekkulħat jaħdem fl-imkien jinelbu id